Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Iġbana hawnhekk dalodu f'jum il-mulej biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Llum qegħdin niċċelebraw it-18 il-Ħadd ta' matul is-sena. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa ejjew nagħrfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Illum ukoll qegħdin niċċelebraw it-tielet jum tal-kwindiċina bi preparazzjoni għall-festa ta' Santa Marija u se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Ġusepp, Ġolina, Edmond u Pauline Buġejja. Ħanejdu flimkien nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għadni b'ħafna. Bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email, billi ħallejt merijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaffrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-uli ta' smewwiet u paċi fl-ħart l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Alla missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bin il-missier. Int li tneħħi l-nubiet tad-dinja, ħenna li. Int li tneħħi l-nubiet tad-dinja, il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier, ħenna li. Għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej. Int waħdek l-Uli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla Amen. Nitolbu. Iqaf mulej mal-qaddejja tiegħek u xerred dejjem tlubitek fuq kull min jitolbu. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek f'dawk li bġieħ tagħhom jaħalfuk bħala ħallieq u mexxej. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrim il-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej. Intom li bikom il-għaċ jew għall-ilma, intom ukoll li m'għandkomx flus, ejjew ixtru u kulu b'xejn, imbit u ħalib bla ħlas. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhux ħobs u ġidkom f'dak li ma jxebbax. Isimgħu minni u tieklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bikel bnin. Għatuni widen u ersqu lejja, isimgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex iseħħu l-favuri mweda lil David. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lil-Alla. Mulej, inti taffi x-xewqat tagħna. Mulej, inti taffi x-xewqat tagħna. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tiba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull mamel. Mulej, inti taffi x-xewqat tagħna. Għajnejn kulħadd iħarsu lejk mulej, u inta tihom l-ikel f'waqtu. Int tiftaħ idek u xebba lil kulħadd bil-ġid. Mulej, inti taffi x-xewqat tagħna. Ġust il-mulej fl-inġiba tiegħu kollha. Twajjef dak kollu li jagħmel. Rib il-mulej lej kull min isejjaħlu, lej kull min isejjaħlu fis-sewwa. Mulej, inti taffi x-xewqat tagħna. Tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostolu Rumani. Ħuti. Min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu? It-taħbit, id-dwejjaq, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, l-era, 'ix-xabla. Imma f'dan kollu
aħna aktar minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. Għax jiena żgur li l-mewt u l-ħajja, l-anġli u l-qawwiet, la żmien ta' issa u la ta' li ġej, la setat, la għoli u lanqas il-font, u ebda ħliqa oħra ma jistgħu qatt jifirduna mill-imħabba ta' Alla li deret fi Kristu Ġesu Sidna. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien meta sema l-aħbar tal-mewt ta' Ġwann il-Battista, Ġesu telaq minn hemm bid-dgħajsa u mar waħdu f'post imwarrab. Imma n-nies semgħu femmar u telqu warah bil-mixi mill-ibliet. X'inni żellat mid-dgħajsa ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom. U fejqilhom il-morda tagħhom. X'insar fil-għaxija, id-dixxiepli tiegħu resqu lejhu qalulu dan post imwarrab u l-ħin għamel sewwa. Ibagħthom lin-nies ħajmorru fl-irħula jixtru x'jieklu. Imma Ġesu qalilhom ma għandhomx għalfejn imorru, għatuhom intom x'jieklu. U huma qalulu hawn m'għandniex ħlief 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Ġibuhom li hawn qalilhom. Imbagħad għodna lin-nies biex joqogħdu bil-qiegħda fuq il-ħaxix. Ħa il-5 ħobżiet u 2 ħutiet, refa' għajnejh lejn is-sema, bierek, qasam il-ħobżiet u tahom lid-dixxiepli. U d-dixxiepli nawluhom lin-nies. U kulħadd kielu xeba'. U ġabru l-bċejjex li kien fadal u imlew bihom 12 qoffa. U kienu madwar 5,000 raġel dawk li kielu barra n-nisa u t-tfal. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Kemm hija ħaġa sabiħa li ninġabru hawnhekk flimkien fil-jum tal-Ħadd biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Ta' xi tfisser l-Ewkaristija mqazza? Li l-mulej jagħmlilna ikla. Mhux bil-ħila tagħna, mhux għax aħna ħaqna, mhux għax aħna bravi, imma l-mulej stess jagħmlilna ikla kbira. Ara, jagħtina mhux biss l-Ewkaristija, imma jagħtina wkoll il-kelma tiegħu. Jagħtina mhux biss il-familja tagħna, imma jagħtina familja kbira, il-familja tal-Insara. L-aħwa kemm aħna xortina tajba li ninġabru flimkien niċċelebraw l-Ewkaristija mqazza. Ħafna nies ma japprezzawx dil ħaġa. Kemm aħna xortina tajba. Mhux bħala dmejrita, mhux bħala ma nafxiex għax irid immur il-quddies għax inkella. Le mhux hekk. Il-mulej isejħilna biex jagħmlilna ikla. Ikla dal-kelma tiegħu, ikla tal-komunità, ikla tal-Ewkaristija. Illum qegħdin niċċelebraw it-18 il-Ħadd ta' matul is-sena.
Ħanaraw ftit fil-qosor ħafna. X'qed tgħidilna l-liturġija tal-lum? L-ewwel lezzjoni li smajna mill-profeta Iżajja, il-poplu talla kien fl-eżilju. Kien qalbu maqtuwa. Kien skoraġġut. Ftit li xejn kellu tama li jerġa' lura lejn pajjiżu. U l-profeta Iżajja fisem Alla imur iħabbar lil dan il-poplu u jgħidlu: intom li bikom il-għaġġ, ejjew għall-ilma. Intom ukoll li m'għandkomx flus, ejjew ixtru u kulu b'xejn, imbejt u ħalib bla ħlas. Alla ma jagħtix bil-ħlas. Alla jagħti b'xejn. Igawdi min japprezza. Daqshekk biss. M'hemmx obbligu. Inti tiġi bil-fors. Le mhux hekk. Ħajjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Kemm aħna xortina tajba. Kieku niġu l-Knisja, noqogħdu bil-qiegħda bi kwietna bħal magħna bħalissa. U niskopru kemm aħna xortina tajba li aħna mistednejn għall-ikla tal-mulej, kieku diġà biżżejjed. M'hemmx għalfejn ngħidilkom ħafna affarijiet. Oqgħod bi kwietek. Strieħ. Il-mulej qed jistiednek biex tagħmel ikla miegħu. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġiedkom f'dak li ma jxebbax. Isimgħu minni u tieklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bikel bnejn. Għatuni widen qed jgħid il-profeta Ġeremija, il-profeta Iżajja. Għatuni widen wersqu lejja. Isimgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex iseħħu il-favuri imwiegħda lil David. Meta niġu l-Knisja, m'għandniex niġu bil-mentalità li rrid inħallos it-taxxa li rrid nagħmel għax inkallu nagħmel dnub mejjed, mhux hekk. Ħammur il-Knisja nistrieħ ftit fil-preżenza tal-mulej. Kemm aħna xortina tajba. Kemm aħna xortina tajba li niġu l-Knisja. Kemm aħna mberkejn li niġu l-Knisja, li nisimgħu l-kelma tal-Alla, li niltaqgħu mal-oħrajn. Kemm ħaġa sabiħa. Is-silta tat-tieni lezzjoni San Pawl qed jikteb ir-Rumani. U qed japprezza il-laqgħa tiegħu mal-mulej. Min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu? U minkejja li għaddi minn ħafna diffikultajiet San Pawl qed japprezza il-laqgħa tiegħu mal-mulej. It-taħbejt, id-dwejjaq, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, l-era, it-tiġrejb, ix-xapla. Imma f'dan kollu aħna aktar mir-rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. Aħna hawnhekk niċċelebraw l-imħabba bla tarf li Alla għandu għalina, li wera magħna Ġesu Kristu. Dik hija l-laqgħa tal-ħadd. Kemm aħna xortina tajba li napprezzaw għalhekk niġu l-Knisja. Napprezzaw l-imħabba li Ġesu Kristu għandu għalina, imħabba bla tarf, imħabba sagrifikata għalina. Għarafti. Ħanejt kelma fuq il-Vanġelu tal-lum. Il-Vanġelu tal-lum meħud mill-kapitlu 14 ta' San Mattew. Jitkellem fuq il-ġuħ. Għaraftit. Qabel din is-silta kien hemm mara bil-ġuħ. Kienet mejta bil-ġuħ
biex taqret lil Ġwanni l-Battista. U qabel ma sliħet, qabel ma qatlitu, ma sliħetx. It-tifla tagħha ħarġet tisfen, Erodi weda rigal tad-dinja l-oħra, imqal nofs is-salta din. Ara ftit din. Erodi iġġennen warajja. Alla, itlobni kull ma trid, imqal nofs is-saltna tiegħi. Ara kif ħaditlu rasu din. Kif ħaditlu rasu. U dejn ma kienx kontenta. Marret quddiem omma u qaltla x'ħan itolbu. Kieku kienet għaqlija forsi kienet tgħidilha isma' itolbu nofs is-saltna. Imbagħad kellha pjaga, kellha ferita. U l-ewwel okkażjoni li kellha qaltilha mur itolbu ras Ġwanni l-Battista fuq Plat. U dejn tmur quddiem Erodi u tgħidlu isma' tini ras Ġwanni l-Battista fuq Plat. Kien fil-ħabs Ġwanni, kien fil-ħabs. U Erodi kontra qalbu jibgħat żewġ soldati u joqtlu lil Ġwanni l-Battista kontra qalbu. Għax Erodi kien jammirah il-Ġwanni l-Battista, kien joqgħod jisimgħu. Imma l-bniedem kemm jiġġennen. Imma l-bniedem kemm jivvinta ġuħ bla sens. Kultant jiġrilna lilna wkoll ta' ikollok kollox u titħajjar għal xi ħaġa. Mhux hekk jiġrilna. Mbagħad wara tgħid ma kellix nambija. Ma kellix nambija din. U din tmur quddiem Erodi tgħidlu ras Ġwanni l-Battista fuq Plat. Jibgħat żewġ soldati minn tiegħu milli kellu madwaru u jgħidulhom isma' morru waqtew ras Ġwanni l-Battista. Ara l-bniedem kemm jaf jivvinta kapriċċi. Din il-mara li kellha pjaga u flok ma fejqitha kixfet oħra. Ħasbet li jekk toqtol Ġwanni l-Battista ħassolvi l-problema tagħha. Il-bniedem kif jirraġuna. Kellha ġuħ kbir biex toqtol Ġwanni l-Battista. Qatlitu u ma solvit xejn. Għax Ġwanni l-Battista kien jikkritika, kultant jiġrilna lilna wkoll. Min ma jaqbilx magħna, min jikkritikana, min jmaqdarna. Flok ma naċċettaw u nagħmlu eżami tal-kuxjenza. Rridu neqrduh. U din hekk ġrala. Ridet taqret il-Ġwanni l-Battista. Ara ftit il-ġen tal-bniedem. U Erodi joqtol il-Ġwanni u ma jsolvi xejn. Għatta id-dnub tiegħu. Għatta id-dnub tiegħu. Imbagħad kien hemm ħafna nies marru warajh wara Ġesu. Ara dawn il-Vanġelu tal-lum. Din il-mara kienet bil-ġuħ u ma qatetx il-ġuħ li kellha. U dawn in-nies marru bil-folor rib Ġesu. U Ġesu ikattar għalihom il-ħobs. Ara ftit. U dak li għamel Ġesu kull nhar ta' ħadd. Ikattar għalina il-ħobs. Il-ħobs tal-Ewkaristija, il-ħobs tal-kelma tiegħu u l-ħobs tal-komunità. Tliet kwalitajiet ta' ħobs jagħtina Ġesu. Il-komunità, il-kelma tiegħu u l-Ewkaristija. Kemm aħna xortina tajba
li niġu l-Knisja kemm aħna xortina tajba. Nitolbu l-Mulej illum biex jagħtina d-dawl ħalli niftħu qalbna għas-sejħat tiegħu. Ejju se nqu bil-wieqfa u nagħmlu flimkien l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher, dak li ma jidherx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Isem mismewwiet għalina l-medmin għal-fidwa ta' uħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u Sadni. Salbu ħalina barra Ponzju Pilatu mietu difnuħ. Fit-tielet jum għam bejn imwiet kont il-kodba mqazza u tal-assema jiet fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-salta tihom il-kull ixtmin. Li ġej mill-Missier u mill-Liber, li jum weġġa flimkien mal-Missier u mal-Liber u li tkellem fom il-Profet fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqalma mudja waħda għal-mafra ta' tnubiet u nistanna l-qama mill-numbiet u l-ħajja ta' żmel li ġej għam. Ħuti eżiż, Alla l-Missier iġġedded ta' kuljum il-miraklu ta' tkattir tal-ħobs fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Nitolbuh jgħixna dejjem dan l-ikel li salvana billi jintemmu flimkien għatina dejjem mulej il-ħobs tal-ħajja. Għatina dejjem mulej il-ħobs tal-ħajja. Għal-Ministri tal-Kelma u tal-Ewkaristija biex ikatru l-ġuħ għal Kristu biex xieda ta' ħajjithom nitolbu. Għatina dejjem mulej il-ħobs tal-ħajja. Għal-popli li jsofru l-ġuħ u għal-pajjiżi onja biex jaffru id-djon tal-pajjiżi fqar nitolbu. Għal dawk li jinfirdu minn Kristu biex jerġgħu jisibuh meta jitalmu jħobbuh anke fil-kreaturi nitolbu. Għalina l-koll li se nieklu mill-ħobs tal-ħajja biex inkatru l-emejja l-tajba tagħna fost dawk li huma bil-ġuħ għal kelma ta' faraġġ minn Kristu nitolbu. Nitolbuk Mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija għatina li napprezzaw il-laqa tagħna miegħek, speċjalment kull nagħta ħadd nitolbu ismana. Nitolbuk Mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna. Nitolbuk Mulej għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isparijiet kif ukoll dawk li jinsabu fi djarhom u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk Mulej għal dawk li għalihom qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa. Nitolbu wkoll għal Ċali Poledano għas-sejs li studja magħna hawnhekk fis-seminarju tagħna. Nitolbuk Mulej għal morda kollha u għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom nitolbu. Nitolbuk Mulej għal paċi fid-dinja. Għatina Mulej il-paċi li tant għandna bżonn nitolbu. U għalla ferħnina tijek, ferħnina li jibnek ħassa l-folol bil-ġuħ, inti urejt kem tiħu xsieb ta' minu f'ejr u jibati. Għatina li naqsmu maħutna l-ħobs li jinti tkattat bil-provvidenza tijek, sabiex bis-sem tagħna fl-Ewkaristija insiru għaddejja ta' kulħadd. Bi Kristu siedna. Imbierek il-Mulej għala tal-ħuq il-ċew, għax fit fuħuti, tajtna boksja għal-nuf, s-salali għal-boks tal-ħuq.
tajt l-bita bil-nofru l-frutta bil-xur il-sera l-xur il-qana tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u lqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristus jiedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Neżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irrodulek ħajr. Għax infeħdina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li bagħtilna lil-ibnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex jidħol fina dak li ħabbejt fih. Bl-obbedjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżobbedjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'fer kbir intennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis mulej Alla tal-Eżerċitu. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull lusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Ejju nismiħu l-fidi tagħna f'Ġesu għan preżenti fostna billi nkantaw fl-imkien, jipprova jkanta kulħadd isa. U l-mulej, huwa qam minn bejn l-imwiet għax hu l-mulej. Kull irkoppa tmil, kull il-sien. Ġesu hu l-mulej. U l-mulej, huwa qam minn bejn l-imwiet għax hu l-mulej. Kull irkoppa tmil, kull il-sien. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni.
u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. Miċ-ċikun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qadejja tiegħek Giuseppe, Ġolina, Edmond u Pauline Buġejja li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirġu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ken għalina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll l-wirt tal-ħajja ta' dejjem fosthom il-Dun Charles Polidano. Flimkien mal-Verġni Mqazza, Malla Marija, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha, ma' San Giuseppe, ma' San George Preka, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruq u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismek wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Għafrinna t-nubiet bħalma nafru. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarix lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija. Int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mat-tem għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. U li Ġesu Kristu għal kif qed minna bil-Missier bil-Spiritu Santu dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek eħlisna fil-minuti kollha li jkun sommi dejjem fil-lejl. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Ejju senu bil-wiefa u ngħidu flimkien ir-ringrazzjament ta' wara qalbejn. O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-għarusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek o Marija, aħna nagħtu kull foħrija, sabiex miegħek imħejjija ingawduk fl-eternità. Nitolbu. Ibqa' għejn dejjem mulej lil dawk li tajjex bid-don tas-sema. U kif qatt ma teda tagħmlilhom il-ġejt, għatihom ukoll li jkun jisħoq ilhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristus jedna. Ħanejdu dawk it-tlieta famarijiet li talbet il-Madonna minn dan is-santwarju. Nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u nofruhom ukoll bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Żgur li l-kol kemm aħna għandna persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Issa llum ġejtu għall-quddiesa, ħaġa sabiħa ħafna. Issa għamel ħiltek biex matul din il-ġimgħa tagħmel opra ta' ġejt. Tgħin lil xi ħadd, tisma' lil xi ħadd. Matul din il-ġimgħa għamel ftejt xi ħaġa li toġob lill-Alla jew li toġob lill-Madonna. Tajjeb, matul din il-ġimgħa dan il-homework. Issa għamel xi ħaġa sempliċi kbira biex tagħmel xi ħaġa tal-ġejn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. O Marija, li żjed ħelwa, għaltu sema, ġewqima ta' Reġina, bl-akbar fer